Matul il-jum tas-sibt saret id-donazzjoni annwali mill-Partit Nazzjonalista għal Puttinu Cares fejn għal 5 sena konsekuttiva taw rigali li tfal morda bil-kanċer. Żmien il-miliet u żmien laqda u l-ferħ u bekk m'hemm xejn isbaħ milli tara tbissima fuq it-tfal li jkunu għaddejjin minn żmien diffiċli f'ħajjithom. Quddiem l-Isptar tal-Onkoloġija ġiet ippreżentata d-donazzjoni f'isem il-Partit Nazzjonalista. Din id-donazzjoni saret bis-saħħa tal-avveniment misraħ il-miliet fejn kull sena waqdin attività n-nies li jkunu preżenti iħallu ir-rigali. Imbagħad dawn ir-rigali propju nataw l-tfal li jinsabu l-isptar f'dan il-perjodu ta' festi. F'kummenti ma' Net News Mart il-kap tal-Partit Nazzjonalista Anne-Marie Gregg tkellmet fuq l-iskop ta' din l-inizjattiva fil-waqt li saħqet fuq l-importanza li f'dawn iż-żminijiet naħsbu f'dawk li bħalissa għaddejjin minn żmien diffiċli. Aħna wara misraħ il-miliet u l-attivitajiet kollha li għamilna fid-Dar Ċentrali għal tfal differenti, issa ġejna naraw tfal oħrajn. Tfal li qegħdin hawnhekk f'dan l-isptar. Anġeli tieħu ħsieb il-Puttinu Cares u għalhekk qegħdin ngħaddu kollox lilha, però dalodu qaltilna wkoll li tant għandhom ġugarelli u tant għandhom rigali li fil-fatt ħajqasmuhom lit-tfal kollha li qegħdin l-isptar, mhux dawk biss li qegħdin hawnhekk ġewwa Samok. Hija xi ħaġa sabiħa, il-miliet dak li hu li nqasmu r-rigali u nqasmu l-imħabba u dan il-pjaċir tagħna li ħanibdew inħalluha ovvjament appuntament annwali. Anġel, grazzi ħafna li dejjem tilqana u aħna nweduk li nibqgħu niġu bir-rigali lill-Puttinu Cares. Min-naħa tagħha l-President ta' Puttinu Cares Anġel Kuxkieri saħqet fuq il-valur sentimentali ta' dawn ir-rigali li jingħataw it-tfal li meta jaraw dawn ir-rigali ikollhom tbissima imprezzabbli fuq wiċċhom. Jiena naħseb li f'dawn iż-żminijiet Malta l-iktar ħaġa sabiħa hija li f'dawn iż-żminijiet ninaqdu u nagħmlu kollox possibbli għal dawn it-tfal. Sfortunatament ħajkun hawn familji bit-tfal li ħajkunu qegħdin l-isptar u rigali bħal dawn u nies li juru s-sapport tagħhom ifisser ħafna għax it-tfal tara l-emozzjoni fuq wiċċhom hija imprezzabbli. Intant Anġel Kuxkieri qalet li l-ħidma ta' Puttinu Cares għaddejja bla waqfien hekk kif bħalissa qed isaħħu l-opera tagħhom fl-Ingilterra bil-bini ta' aktar appartamenti f'Londra bilan li jkomplu jgħinu aktar pazjenti li jkollhom bżonn il-kura barra minn xtutna. Preżenti għal din id-donazzjoni flimkien mal-mara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Anne-Marie Gregg kien hemm ukoll il-koordinatur ta' misraħ il-miliet Robert Kutajjar.